Brian Kakija mis-CGW ilu jaħdem fuq il-presepji sa mill-età ċkejkna ta' 5 snin u dan il-miliet qed itella esibizzjoni b'bosta xogħlijiet artistiċi tiegħu fir-razzett tal-Markis Mallija ta' Bone fil-Mosta għall-10 sena konsekuttiva. One News ħal-opportunità li jżur din il-wirja fejn hemmhekk seta' jara diversi presepji uniċi u kreattivi. Tkellimna mal-presepista nnifsu li spjegalna id-differenza bejn presepju normali u presepju diorama. Id-differenza ewlenija tinsab fil-kaxxa li l-presepju mbni fiha biex tirrifletti xenarju tridimensjonali. Hawnhekk qed tara varjetà ta' presepji u diorami. Għandek presepji li huma diorami bibliċi, għandek presepji li huma bibliċi u għandek presepji wkoll li huma popolari, ngħidulhom stil popolari. Aktar minn hekk ukompla jispjega x'jiddistingwi bejn presepju bibliku u ieħor popolari. Presepju bibliku kif nafu aħna fejn jidħol il-blat l-bies ikun tal-Palestina hekk bit-trieħi u hekk. Issa mbagħad il-presepju popolari huwa jista' jinqasam f'kemm il-kategorija. Pereżempju hawn Malta nużaw il-popolari Malti fejn il-pajsaġġ ikun Malti, mlibsin il-pasturi Malti bis-sidrija u hekk. U tista' wkoll taqsam il-popolari naf Taljan jista' jinqasam fix-xtrit. Kakija saħaq magħna li minkejja li għamel diversi presepji matul is-snin kollha kemm huma għandhom posthom f'qalbu. Presepji tiegħi kollha jien ma nbih xejn. Ġifieri kollha huma tfal tiegħi tista' tgħid qasam wieħed li joġobni iżjed mill-ieħor għax kull wieħed ikollu dik il-laqta li tiġbidni u l-ieħor ikollu xi ħaġa oħra. Ġifieri kollha huma l-qalbi. Il-wirja fir-razzett tal-Markis se tibqa' miftuħa sas-6 ta' Jannar bejn l-10 ta' filgħodu nofsinhar u bejn il-5 u nofs ta' wara nofsinhar sa 8 u nofs ta' filgħaxija.